Il-ġimgħa filgħaxija fil-Berġa ta' Kastilja saret laqgħa privata ta' nofsija bejn l-eks Kummissarju Ewropew John Dalli u l-Prim Ministru Malti Joseph Muscat. F'din l-istess laqgħa ġiet eżaminata d-dikjarazzjoni li Dalli nnifsu għamel f'intervista waqt Breakfast News fuq One u li ġiet ikkonfermata fil-Gazzetta Malta Today tal-erba' li għaddew. Huwa qal li hu lest li jaħdem mill-qrib mal-gvern attwali. Il-Prim Ministru Muscat qal li hu jemmen bi sħiħ fil-ħiliet u l-kapaċitajiet ta' Dalli u għaldaqstant lest li jinkludih fit-teħid tad-deċiżjonijiet ewlenin tal-pajjiż. Wara d-dikjerazzjoni tal-Kummissarju tal-Pulizija b'konsultazzjoni mal-Avukat Ġenerali li ma jissussistix każ dwar is-Sur Dalli u wara l-dikjerazzjoni li għamel is-Sur Dalli li jien fid-dover tiegħi li meta nara persuna ta' tant esperjenza nieħu il-kapaċitajiet, nipprova nara kif ħanġib flimkien il-kapaċitajiet tal-aħjar nies fil-pajjiż. U allura ma stajtx noqgħod idi fuq idi u ma nagħmel xejn f'dan ir-rigward. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Gvern għandu idea ċari kif jista' jinkludi lil John Dalli fil-ħidma tal-Gvern. Min-naħa l-oħra huwa sostna li għadu kmieni biex jgħid kif dan jista' jseħħ. Muscat kompla wkoll li la darba jintemmu l-investigazzjonijiet, il-Gvern Malti se jkun qed jiddikjara l-pożizzjoni ċara tiegħu dwar l-iskandlu tat-tabak. John Dalli tkellem dwar ix-xewqa tiegħu li fil-każ tal-iskandlu tat-tabak toħroġ il-verità kollha. Huwa semma wkoll li għad hemm xi rapporti mill-Olaf li għadhom mistura. Jiena dejjem għadt il-fatti jridu joħorġu kollha u dejjem insistejt il-fatti joħorġu kollha. U llum nistgħu nitkellmu kif qed nitkellmu għaliex ħarġu mir-rapporti li kienu mistura. Baqa' rapport wieħed mistura, baqa' rapport tas Supervisory Authority, tas Supervisory Committee illi bagħtu lil Director General tal-Olaf. Għalkemm Dalli qal li offra l-għajnuna tiegħu liż-żewġ partiti u tenna li sissa l-Partit Nazzjonalista għadu ma għamel l-ebda kuntatt miegħu. Dalli qal li ma sar l-ebda attentat biex jitranġaw l-affarijiet bejnu u bejn l-oppożizzjoni nazzjonalista. Ne, ma smajt xejn mill-Partit Nazzjonalista. John Dalli kompla biex qal li l-għajnuna li sab sissa kienet biss mill-Europarlamentari minnaħa tal-Partit Laburista. Għad sibt għajnuna loġistika minn żewġ membri parlamentari tal-Partit Laburista. Fis-sens ta' arranġaw li appuntamenti u affarijiet hekk ma' min kelli bżonn il-ta'. Min-naħa tal-membri parlamentari l-oħra. Xejn. Sa dan it-tant waqt Breakfast News fuq One Dalli qal li meta feġġew l-allegazzjonijiet kontrih u kien qed jiġi investigat mill-Olaf ma sab l-ebda għajnuna minn Lorenz Gonzi li dak iż-żmien kien kap tal-Partit Nazzjonalista u saħansitra Prim Ministru. Huwa saħaq li Lorenz Gonzi lanqas qatt ma batalih biex jisma' il-verżjoni tiegħu. Waqt l-istess programm fuq One, l-eks Kummissarju Ewropew John Dalli ikkritika lill President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso li kellu interess li huwa ma jibqax għaddej bid-direttiva tas-sigaretti. Dalli allega li Barroso rid li r-rapport tal-Olaf jitlesta malajr ħalli jeħilsu minnu mill-aktar fis. L-eks Kummissarju Ewropew John Dalli qal għall-intervista billi kien qal li mhux jeskludi li jiftaħ kawżi legali ġodda fi Brussell mhux biss kontra l-Kummissjoni Ewropea iżda wkoll anke kontra persuni individwali.